Iffirmat l-ewwel f'tim settorali għal-ħaddiema li jaħdmu bħala medical physics fl-Isptar Mater Dei u l-Isptar tal-Onkoloġija. Din hija speċjalità ġdida li jaħdmu fiha kull fejn ikun hemm bżonn is-servizz tar-radjazzjoni medika u radioterapija fid-Dipartiment tal-Onkoloġija, fejn jagħtu jaraw kemm għandu bżonn raġġi pazjent li huwa marid bil-kanċer. Jaħdmu wkoll fejn jidħol il-makkinarju biex jagħtu servizz eċċellenti lill-pazjenti. Wara numru ta' diskussjonijiet, il-Ministeru għas-Saħħa u l-Union ħaddiema ma' Qudien iffirmaw għall-ewwel darba f'tejjim settorali illi minnu se jibbenefikaw 18-il ħaddiem. F'tejjim li se jgħinhom javvanzaw fil-karriera tagħhom u jħajjar aktar żgħażagħ jidħlu f'din il-karriera. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Josef Vella għalli huwa sodisfatt kif imxew in-negozjati mal-Gvern u tkellem dwar l-importanza ta' dan il-ftehim illi minnu se jibbenefikaw dawn il-ħaddiema. Ovvjament jiena bħala UHM Voice of the Workers ma stax ma kux kuntent meta nkun qed nagħmel ftehim kollettiv li waslux u nagħlquh u li laqgħdinha u ffirmajni ħsinja li aħna kuntenti bl-eżitu ta' dak li għamilna ta' xogħol li għamilna. Il-deputat prim-ministru, ministru għas-saħħa Chris Fearn, għalli apparti dan il-ftehim settorjali, numru ta' ħaddiema ntbagħtu għal taħriġ barra minn Malta. Dawn l-aħħar snin, bħala parti mill-pjan nazzjonali għall-kura tal-kanser, bdejna taħriġ ta' daw professjonisti u ma daw in-nies li issa qegħdin fix-xogħol fil-Isptar tal-Onkoloġija u f'Mater Dei. U iva issa b'dan il-sector agreement hemm career pathway li ċara li tħajjar aktar żgħażagħ jitlu għal dan ix-xogħol speċjalizzat. Il-Ministru Fern taħajr lil dawn il-professjonisti għad-dedikazzjoni tagħhom u li dejjem joffru servizz eċċellenti lill-pazjenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One. Permezz ta' OnePlay.